Gvern Nazzjonalista l-estjati aktar saħħa lill-Ombudsman fi kliem sempliċi aktar saħħa lill-ċittadini. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Alex Borg meta indirizza l-eluq tal-konferenza li permess tagħha tfakkar it-30 anniversarju mit-twaqqif tal-Uffiċċju tal-Ombudsman, kif ukoll f'kummenti li tal il dan l-istazzjon. Ir-rwol tal-Ombudsman irid ukoll jevolvi ma' żmien biex verament jibqa' effettiv fid-dinja kollha sabiex naraw li jkun qed jindirizza r-realtajiet li jkun hemm fis-soċjetà kemm minn aspett ta' digitalizzazzjoni pereżempju u l-użu tal-AI biex verament ikun hemm iktar ħidma effettiva tal-Ombudsman u dak huwa proprju li ddiskutejna llum. Alex Borg insista li l-Gvern ma jistax jibqa' jinjora r-rapporti tal-Ombudsman u għalhekk jeħtieġ riforma serja. Ombudsman għandu rwol importanti ħafna, llum rajna diversi ombudsmans u ombudswomen minn madwar id-dinja, hija xi ħaġa importanti li naraw li l-ombudsman huwa parti kruċjali mid-demokrazija ta' kull pajjiż sabiex verament ikun hemm ġustizzja f'inġustizzji, sabiex naraw li ma jkunx hemm inġustizzji li jitħallew fuq l-ixkaffa imma li verament ittieħed azzjoni fuqhom biex kulħadd jieħu l-ġustizzja li ħaqqu. Bil-kap tal-Partit Nazzjonalista jipproponi li dan l-uffiċċju għandu jiġi msaħħaħ biex l-Ombudsman ma jibqax biss jagħti rakkomandazzjonijiet, iżda jkun tassew gwardjan tal-ġustizzja mingħajr tkun kompromess tal-indipendenza tal-Parlament. Fl-istess konferenza l-Prim Ministru qal li l-istituzzjonijiet huma aktar b'saħħithom minn qatt qabel. Alex Borg minnaħa tiegħu insista li pajjiżna jeħtieġ li jwaqqaf National Human Rights Institution dan sabiex jiġu protetti drittijiet tal-iktar nies vulnerabbli.